Il-kumpanija Andaria li tispeċjalizza fis-servizzi tal-fintech saret l-ewwel kumpanija b'servizzi bankarji elettroniċi f'Malta li qed topera servizzi tal-Visa, Mastercard u Discover. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Kurt Azzopardi qal li dan l-iżvilupp mhuwiex sinifikanti biss tal-kumpanija, iżda wkoll għall-komunità Maltija kollha li taħdem fil-qasam tal-fintech u l-kummerċ. Spjega li n-niċċa ta' servizzi finanzjarji offruti minn Andaria fosthom il-crypto wallet, kontijiet u karti bankarji huma mmirati li żjed tal-kumpaniji bħal dawk li jaħdmu fis-setturi tal-gaming u oħrajn ikklassifikati b'riskju għoli għall-finanzjament minn banek tradizzjonali. U anki s-servizz tagħna apparti tradizzjonali internet banking fejn wieħed jista' jidħol biex jopera l-accounts tiegħu għandna wkoll APIs which enable technology integrations ta' klijenti magħna. So f'hekk aħna nħoss li nestendu s-servizz tagħna għal min għandu bżonn iktar kif għad qabel bespoke services jew ċertu integrations jew more fast payment flows li kollu bżonn wieħed jirrikjedi biex jaqdi l-business tiegħu. Spjega li l-kumpanija li hija liċenzjata biex taħdem fir-Renju Unitu fl-Unjoni Ewropea tiffaċċja sfidi kontinwi biex jintlaħaq il-bilanċ bejn l-avvanzi kontinwi fit-teknoloġija u l-ħarsin ta' regolamenti. Fatt li liċenzjati kemm Malta u kemm l-Ingilterra nistgħu naqdu s-settur kemm Ingliż ovvjament kif ukoll is-settur Malti u aħna għandna l-passporting rights biex naqdu l-Ewropa wkoll. Diktejna billi nżidu il-prodott tagħna u s-servizz li noffru għall-klijenti tagħna. Ovvjament hemm ir-regulation kemm ta' Malta kif ukoll tal-FCA tal-Ingilterra. Yes, hija challenging biex ovvjament però we welcome a close collaboration mar regolaturi. Il-kumpanija tħaddem madwar 60 ruħ, madwar 45 ħaddiem f'Malta fejn għandha l-kwartieri u 15 l-impjegat fir-Renju Unit.